Fi-2018 ġej diagnosed b'Hodgkin's lymphoma li huwa kanser fiċ-ċelluli tad-demm u kontx naf x'inhu ġej għalija. Ħan iġġildilha bħalma ġilit dejjem għal fejrit u għal xi trid nasal. Jinkert għandi 32 sena, missier ta' tifla ta' 15-il sena, żeffien tista' tgħid ukoll. Kont nisfhem minn ta' żgħira minn 10 snin. Kont nisfhem fil-Latin American u konna nirrappreżentaw il-Malta f'kompetizzjonijiet internazzjonali u konna nġibu riżultati tajbin ħafna. Dejjem ħdimt fl-industrija tat-turiżmu minn kont żgħir mal-familja l-ewwel u issa kont naħdem manager ukoll ġo ristoranti tajbin f'Malta. Fil-bidu li kienu qalu li għandi l-kanser kont ħatta li nista' nagħmilha, bqajt immur ix-xogħol, bqajt kopja ma' ħajti kont immur treatment, bqajt għaddej, bqajt noħroġ. U l-kanser baqa' jippersisti, baqa' ma rridx jitlaq, tista' tgħid. U minn hemm bad nieħu ħsieb ħafna x'niekol. U peress li nħobb insajjar u dejjem ħdimt il-linja, kont inqatta' ġranet sħaħ id-dar, insajjar u nsib alternattivi tal-affarijiet li nħobb jien li mhumiex ta' saħħa tajba u kont dejjem nipprova nsib alternattivi u nispira n-nies u nippostja fuq Facebook, nippostja fuq Instagram u nżomm isu ċ-ċirku tiegħi b'dan il-mod. Ma stennejx li ħajkolli dak it-tip ta' support. Familja tiegħi, speċjalment uħti li mgħallem tax-xogħol, kollegi tax-xogħol, sħabi, klijenti li kienu jiġu fir-restorant organizzaw li fundraisings, laqwa nies bdew jibbukjaw, ħafna mezzi soċjali, media, għax kelli bżonn ħafna flus biex immur ġo klinika privata l-Ġermanja biex nipprova nieħu l-aħħar ċans. Għamilt insurance ma' Lifestar, ovvjament l-insurance ma' għamiltix għax konna fli ħajaqbadni l-kanser, għamilta biex ikolli ħajja ħjar għalija u nagħti ħajja ħjar fil-futur għat-tifla. Imma tista' tgħid kemm ta' support kbir waqt il-proċess tiegħi sakemm dom nieħu trattament. Il-ħajja hija ġlieda mingħajr il-kanser u bil-kanser għandek ġlieda ikbar. Ir-riżorsi li għandek bżonn biex tiġġieled il-kanser għandek bżonn moħħok u inti kif taħseb il-pożittività tiegħek, in-nies ta' madwarek u l-imħabba tagħhom u l-flus. Għandek bżonn ħafna flus biex tiġġieled sfortunatament din il-marda. Il-ħajja mhux faċli, imma li jkollok support u mħabba hija naħseb ta' inkoraġġament kbir.